X'nus temporanji fuq postijiet li jitħallsu l-uffiċċju konġunt u l-awtorità tal-artijiet se jkunu jistgħu jinfdew permezz ta' skema mnedija mill-Gvern. L-uffiċċju konġunt u responsabbli tal-uf ta' postijiet tal-Knisja li kienu għaddew għand il-Gvern fi snin design. Kważi djar kollha huma biċnus temporanji li meta jagħlqu bil-liġi s-sit ikollu jroddhom lill-Gvern. Biex ma jseħħ dan meta jagħlaq iċ-ċens u aktar persuni jsiru sidin ta' djar, il-Ministru jimborċu s-Segretarju Parlamentari Chris Sajous ħabru d-dettalji ta' skema li minna qalu jistgħu jibbenefikaw sa 5,000 ruħ. Il-Ministru jimborċ qal li wara sejħa li kienet saret fl-2012 fejn kienu applikaw ma' 3,000 persuna jew familja, il-Gvern ħass li għandu jerġa' joħroġ din is-sejħa sabiex aktar persuni jsiru sidin ta' darhom. Li jgħixu fil-proprjetà illi għandha ċens jew kirja ma' l-uffiċċju konġunt dawk il-proprjetajiet li kienu ġew għand il-Gvern minn il-Knisja illi jixtuq jifduhom b'dak il-mod ikunu qed isiru s-sidin ta' darhom. Din hija skema li ilha mistennija għal snin sħaħ. U ħassejna li bħala gvern għandna nagħtu dik l-opportunità sabiex dawk li qed jgħixu bħala residenti f'dawn il-proprjetajiet ikollhom dik l-opportunità isiru sidin ta' darhom ikunu jistgħu jippjanaw aħjar il-komplement ta' ħajjithom tagħhom u tal-familji tagħhom fl-aħħar mill-aħħar. L-applikazzjonijiet se jibdew jintlaqgħu mill-uffiċċju konġunt mill-ewwel ta' Ottubru mhux mistennija jiġu proċessati qabel it-tmiem ta' Marzu tas-sena d-dieħla. L-applikazzjonijiet jistgħu jintlaqgħu minn persuni li jgħixu fi proprjetà b'ċens temporanju jew għandhom garax jew spazju ieħor ħdejn il-proprjetà li jgħixu fiha. Eleġibli wkoll persuni li għandhom proprjetà li tintuża l-villeġġatura. Dawk li jħallsu ċens ta' anqas minn 5 euro fis-sena se jkunu jistgħu jibdu ħall-prezz ta' 1500 euro u bih ikunu qed isiru s-sit tad-dar tagħhom. Il-ħlas għal-fidi ta' ċnuż bej 5 euro u 10 euro se jkun ta' 2500 euro. Persuni li jħallsu ċens ta' 10 euro sa 70 euro fis-sena jistgħu jibduh bi prezz ta' bejn 3500 euro sa 9000 euro. Is-Segretarju Parlamentari Chris Sajous qal li din l-iskema steqpa miftuħa fil-waqt li fakkar fl-inizjattivi li ttieħdu fl-aħħar xhur. Din id-darba fost id-differenzi li fiha din l-iskema hija din mhijiex għal-perjodu iżda miftuħa, għaliex aħna nafu li jkollok familji li jekk ikunu marbutin fi żmien jafu ma jkunux pożizzjoni finanzjarja li jixtru dan iċ-ċens u jsiru sidien assoluti ta' djar tagħhom. Għalhekk aħna bħala gvern qed nagħtu l-possibbiltajiet kollha lill-familji li jixtiequ jifdu ċens ta' proprjetajiet li qed jgħixu fihom. Aktar dettalji dwar din l-iskema u l-kundizzjonijiet marbuta magħha jistgħu jinkisbu minn fuq is-sit tal-Awtorità tal-Artijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.